Fit-triq il-kbira fil-qalba ta' Żurrieq hemm spazju taħt l-art li għal snin sħaħ kien post li seta' jagħmel differenza bejn ħajja jew mewt. Fih il-familji kienu jsibu kemm waqt il-bombardamenti tat-tieni gwerra dinjija. Illum dan ix-xelter tal-gwerra tingħata opportunità ġdida, mhux biss biex jinżamm imma biex jirrakkonta l-istejjer. Ix-xelter storiku li jinsab f'numru wieħed u jkopri madwar 57 metru kwadru ġie trasferit b'titolu ta' kera l-5 snin mill-Awtorità tal-Artijiet lill-Kunsill Lokali ta' Żurrieq. Dan ifisser li issa il-Kunsill se jkun responsabbli mill-manutenzjoni u l-konservazzjoni tiegħu bilan li jittrasformah f'attrazzjoni edukattiva u komunitarja. Is-Sindku ta' Żurrieq Rita Grima qalet li wara li jsir it-tindif neċessarju, ix-xelter se jinfetaħ għall-pubbliku. Issa ħan investu fih biex imbagħad jitgawda miżriera u żgur għal ħafna żriera tkun li jġeddu l-memorji tagħhom. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li permezz ta' kollaborazzjoni bejn entitajiet governattivi u kunsilli lokali, siti storiċi jistgħu jinbidlu f'postijiet ta' tarif u opportunità għall-futur. Minnaħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella spjega li dan it-trasferiment jagħmel parti mill-impenn tal-awtorità biex proprjetajiet pubbliċi ta' valur storiku jitħadbu b'mod sostenibbli għal ġid tal-komunità. B'dan il-pass spazju li xi darba kien sinonimu mal-biża' u l-inċertezza qed jinbidel f'post ta' talim fejn il-passat ma jintilifx imma jsir parti mill-preżent tal-komunità.